Fil-qorti komplet tinstema l-kumpilazzjoni tal-evidenza brabta mal-qtil ta' Charlene Farrugia, it-tfajla li jebet lura fl-2008 bil-fdalijiet tagħha jinstabu fl-2019 f'shelter fil-Belt Valletta. It-tnejn filgħodu tela jixed Jesmond Kassar, magħruf bħala Tito, illi għal-bidu rifjuta li jirrispondi għad-domandi li beda jagħmillu s-Superintendent James Grech u beda jwieġeb biss billi jgħid li diġà rrisponda dawn id-domandi li kienu sarulu. Kien hemm xi momenti fejn beda jirrispondi anki l-Maġistrat u għalhekk il-Maġistrat ħarkitu b'disprezz ta' 100 euro minħabba l-attitudni tiegħu. Fil-qorti quddiem il-Maġistrat Marcien Farrugia, ix-xhud qal li dakinhar li Charlene Farrugia ġiet irrappurtata nieqsa huwa flimkien mal-eks-sieħba tiegħu Abigail Tanti kienu telqu minn Buġibba flimkien ma' Farrugia fejn marru lejn id-depo sabiex ikun jista' jinħarġilhom permess biex jaraw l-eks-sieħeb ta' Charlene Farrugia fil-ħabs. Wara d-depo marru il-qorti sabiex iġibu permess u wara l-qorti Jesmond Kassar stqar li huwa kien mar ma' Charlene Farrugia Buġibba barra d-dar tagħha, iżda dwar dak illi ġara minn Charlene Farrugia minn dak il-ħin lem huwa beda jħawwat fi kliemu u qal li ma kienx dakinhar li sar ir-rapport. Tito stqar li huwa kien jaf lil John Woods mill-ħabs u li huwa kien mar ifittex lil Woods dakinhar li ġie arrestat u tqiegħed fis-single room u għal-ewwel wieġeb li kien maru iżda mbagħad biddel ir-risposta tiegħu u qal li kien għajjat l Woods. Il-prosekuzzjoni fakritu li fis-stqarrija kien qal li dan ma kienx vera u li qal li kien vera biss wer li kienu qalulu li hemm filmati li juru dan. Għad-domanda sabiex jispjega fejn kienet marret Charlene Farrugia wara li kienu waslu Buġibba fejn huwa kien fil-kumpanija tagħha, reġa' ħawwat fir-risposti tiegħu u qal li ma kienx jaf. Tul ix-xhieda Jesmond Kassar beda jdawwar ir-risposti u ma kienx jaf x'jirrispondi għalihom. Infatti t-diviża fakritu fir-rapporti li kienu saru qabel. Wara dawn l-avvenimenti id-diviża talbet li x-xhieda tkun sospiża bil-prosekuzzjoni ma toġġezzjonax u l-qorti tilqa' talba u tordna li jkompli jinstema' dan ix-xhud nhar l-erba' li ġej. Għall-familja Charlene Farrugia der l-avukat Mario Mifsud, fil-waqt l-avukat Roberta Bonello qed tiddefendi lil Woods.